Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. U ejjew naqdu fl-imkien għal din il-quddisa llum il-Knisja tiċċelebra it-tifkira ta' Sant'Antnin ta' Padova. Illi minkejl ngħidulu ta' Padova huwa kien mill-Portugal. Bniedem illi tħajjar ħass is-sejħa biex ikun missjonarju Franġiskan propju f'mument meta ra lil Franġiskani li kienu mitu martri fil-Marokk jiġu lura lejn il-Portugal. Kienet din l-esperjenza fost oħrajn li ħeġġitu biex jgħid iva lill-mulej ħalli jkun missjonarju wkoll. Fil-fatt sar Franġiskan u mar ukoll il-Marokk. Imma kellu jmur lura lejn pajjiżu għaliex marat. Fil-vjaġġ lura lejn il-Portugal u kien ukoll kellu l-esperjenza ta' Ġesu illi jgħidlu isma' mhux il-Portugal li rridek, imma rridek x'imkien ieħor. U fit-tempesta illi l-vapur jiltaqa' magħha kellhom jidħlu Messina ġo Sqallija. Min hemm meta rkupra minn saħħtu Sant'Antnin bdew jindunaw bit-talenti sbieħ li għandu, li jfittex lil-fqir, lil-batut, lil minu l-aħħar, lil minu l-inqas, li jgħin lil-foqra, li kien kapaċi jipriedka, li wassal il-bxarat tajba. U allura batuh u mar fi Spanja, mar ukoll fi Franza, mar ukoll l-Italja, fejn imbagħad spiċċa Padova, u għalhekk baqa' msemmi Sant'Antnin ta' Padova. Forsi uħut minna anki nafu ġvera illi l-idea ta' missjonarju li juħsib il-foqra li jgħin l-oħrajn li ressaq l-nies lejn il-mulej kienet ukoll marbuta mal-fatt li l-lum niċċelebraw il-ħobża ta' Sant'Antnin u nbirkuh ukoll u nqasmuh. Huwa simbolu, sinjal ta' Sant'Antnin li jieħu ħsieb il-foqra, li jieħu ħsieb dawk li huma fil-bżonn. Ejjew illum għalhekk fil-qudiesa nitolbu b'mod speċjali għall missjonarji kollha, reliġjużi, saċerdotali u anki lajċi li jtilqu minn pajjiżhom biex iwasslu din l-imħabba ta' Ġesu lil foqra u lil nies oħrajn. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti. Jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-emil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġlu l-qaddisin kollha lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħienna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox inti rid li l-poplu tiegħek ikollu f'Sant'Antnin ta' Padova predikatur għaref u għajnuna kbira quddiemek fil-ħtiġijiet tiegħu. Għamel li hu jieqaf dejjem magħna u jbedna minn kull hemm ħalli nimxu sewwa skont it-tagħlim nisrani. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ktieb ta' Slaten. B'dak iż-żmien Elija qal lis-Sultan Aħab: Itla' kulu wixrob għaliex qiegħed jinstema' ħoss kbir ta' xita.
Aħab tala jikol u jixrob. U Elija tala fuq il-quċċata tal-Karmel, inxteħet fl-art u qiegħed wiċċu bejn irkubtejh. U qal lill-qaddej tiegħu, itla u ħares lejn in-naħa tal-baħar. Dak tala ħares u qal, ma hemm xejn. Qallu, erġa' mur 7 darbit. U l-qaddej tela 7 darbit. Ma 7 darba qabad jgħajjad. Ara, hemm sħaba daqs keffa tajt ta' raġel tila mill-baħar. Qallu Elija, mur għidlu lil Aħab, arma l-karru u inżel, qabel ma tilħqek ix-xita. Malli dan, is-sema swid, qam ir-riħ u bdiet nieżla xita kbira. Aħab rikeb u telaq lejn Ġeżrael. U wit il-mulej niżlet fuq Elija, u dan ħażem qaddu u mar jiġri jilħaq lil Aħab sa fejn jibda Ġeżrael. Il-kelma tal-mulej nroddu ħaj lil Alla. Tifħir lilek jistħoq u Alla flimkien. Tifħir lilek jistħoq u Alla. Inti żżur l-art u s-saqija u tanija bil-ġid tiegħek. Il-wit ta' Alla mimli bl-ilma. Il-qamħ tagħhom ħejjejtilhom flimkien. Tifħir lilek jistħoq u Alla. Hekk kien tħejjija, is-saqqi rraddit u twitti t-tub tagħha. Bl-irxix trattaba u tberkilha żrira flimkien. Tifħir lilek jistħoq u Alla. Fawwart is-sena bit-tjubitek, triqatek bil-ġid joqtru bin-nida il-merat tad-deżert u bil-ferħ jitħażmu l-oljiet flimkien. Tifħir lilek jistħoq u Alla. Nagħtikom kmandament ġdid, jgħid il-mulej, bħalma ħabbejtkom jien, hekk ukoll ħobbu intom lil xulxin. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Ngħidilkom li jekk il-ħajja tajba tagħkom ma tkunx ħafna aħjar minn dik tal-kittieba u l-Fariżej, ma titlux fis-saltna tas-smewiet. Smajtu x'intqal lin-nies ta' dari, la toqtolx. Ma li jekk xi ħadd joqtol ikun ħaqqu l-kundanna. Imma jien ngħidilkom li l-kundanna tisħoq ukoll lil min jinkorla għal ħuħ. Jekk imbagħad xi ħadd lil ħuħ jgħidlu ġifa, ikun ħaqqu l-kundanna tas-Sinedrju. U jekk jgħidlu iblaħ, ikun ħaqqu n-nar tal-infern. Mela jekk tkun qiegħed ittella l-offerta tiegħek fuq l-artal u hemmhekk tiftakar li ħuk għandu xi ħaġa kontra tiegħek, ħalli l-offerta tiegħek hemmhekk quddiem l-artal u mur l-ewwel irrenġa ma' ħuk. U imbagħad ejja tella l-offerta tiegħek. Lil min ikun se jtellek il-qorti jħudu bil-kelma tajba mill-aktar fis waqt li tkun għadek miegħu fit-triq, li ma jmurx jagħtik fidejn l-imħallef u l-imħallef fidejn il-assis u hekk issib ruħek il-ħabs. Tassew ngħidlek minn hemm ġew ma toħroġ qabel ma tkun ħallast l-aħħar 3 ħabbiet. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Fl-Evanġelju li għadna kemm smajna li huwa parti mid-diskors tal-muntanja, Ġesu qiegħed jurina li hu ma ġiex biex iwaqqal il-liġi, imma biex il-liġi iġiba għal perfezzjoni, għal milja tagħha, għal mod sħiħ tagħha. U hekk qed jagħmel f'din is-silta li smajna meta qed jgħidilhom smajtu x'intqal lin-nies ta' dari la toqtolx. Għaliex ovvjament jekk xi ħadd joqtol ikollu ikun ħaqqu il-kundanna. Imma Ġesu li jmur iktar fil-fond qiegħed jgħidilna
xi ħaġa iżjed, xi ħaġa iktar ta' attenzjoni minn fejn tiġi din la toqtolx, minn fejn tiġi jekk ma tiġix l-ewwel minn dik il-korla, minn dik ir-rabja li twassal għal mibeda biex dak li jkun jasal imbagħad biex joqtol. U la toqtolx mhijiex biss meta toqtol fiżikament, imma la toqtolx tfisser ukoll li tittoqgħod attent il-mod kif inti titkellem, li titkellem b'rispett, li tgħid li għandek tgħid, imma tgħidu b'rispett, tgħidu b'attenzjoni mingħajr din ir-rabja u mingħajr ma tqanqal rabja f'min qed jisma' dak il-kliem. Kemm verament Ġesu itina allura li mhux biss la toqtolx fiżikament, imma la toqtolx laqqas bil-kliem u bl-azzjonijiet tiegħek li inti tituri l-imħabba propju fil-kliem, fl-attitudni, fil-mod kif inti iġġib ruħek. U allura Ġesu ma jgħidilniex biex aħna nkunu qed nirrabjaw u ninkorlaw u naslu għal mibeda, imma jgħidilna isma' aħfer, jgħidilna żomm il-paċi, jgħid li għandek tgħid. Kulħadd għandu l-libertà li esprimi ruħu, imma żomm il-paċi. Esprimi ruħek bil-kalma u b'mod sew. Jgħidilna wkoll anki fil-Vanġelu tal-lum, jekk imbagħad xi ħadd lil ħuh jgħidlu ġifa. Xi tfisser din ġifa? Forsi hux vera faċilment nifhmu. It-tajjir fil-kliem. Għalfejn titgħajjar? Għalfejn tgħajjar biex twassal il-messaġġ tiegħek? Wassal il-messaġġ tiegħek b'mod sod. Min jaqbel miegħek qabel miegħek u min ma qabilx miegħek ma qabilx miegħek. Naqblu li ma naqblux, imma għaliex it-tajjir. Min jgħid il dak li jkun ġifa ħaqqu il-kundanna tas-Sinedriju. Dan it-tajjir u dan il-kliem mhuwiex f'postu. Kemm Ġesu qed jenna biex aħna naċċettaw li xulxin femijiet differenti. Biex Ġesu anki jurina li aħna rridu nagħmlu ħilitna biex tifhem u tfiem lilek innifsek li nifhmu lil xulxin. Mhux sempliċement allura la toqtolx fiżikament u tieqaf hemm, imma hemm ħafna mod kif inti tirrifletti u tejjeb u ssaffi il-mod kif inti ġġib ruħek u kif tgħix din l-imħabba x'proprju mbagħad jgħidilna u jekk jgħidlu iblaħ ħaqqu in-nar tal-infern. Iblaħ titli differenti, niġġudikaw il-xulxin, inwaqqgħu lil xulxin għaċ-ċajt, kemm verament dan qed jirrifletti l-imħabba illi Ġesu iridna illi aħna ngħixu fil-ħajja ta' bejnietna. U allura ejjew nieħdu dan il-messaġġ, dan it-tagħlim għaliex anki jagħlaq mbagħad bl-iktar waħda li tista' tolqot anki lil min qiegħed jemmen, lil min qed jipprova jimxi wara Ġesu, imma dajjef, imma jagħmel l-iżbalji wkoll, kulħadd huwa midneb u jgħidlu lil dak ismu qod attent, l-ewwel irrikonċilja magħhuk qabel tressaq l-offerta tiegħek. Jiġifieri ir-rikonċiljazzjoni hija qabel il-komunjoni fit-talb u fil-qudiesa u fl-offerta tal-Ewkaristija. Ejjew nieħdu dan il-messaġġ anke fid-dawl tal-qaddis tal-lum ta' Sant'Antnin ta' Padova li kien bniedem li ħass is-sejħa permezz tax-xhieda ta' oħrajn. U aħna msejħin biex nagħtu xhieda tajba fis-soċjetà tal-mod kif inġibu ruħna biex ngħinu l-xulxin ħalli iva nkunu anke bħal Sant'Antnin. Ngħinu lil minu l-iżgħar, ngħinu lil minu l-aħħar, ngħinu lil fqir u lil batut bis-sinċerità, bil-qalb u mhux biex nieħdu xi ħaġa lura. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun infaħħar. Jew flimkien issa nresqu t-talbiet tagħna. Nitolbu anke l-interċessjoni ta' dan il-qaddis. Missier qaddis inti rid li Sant'Antnin ikun predikatur, għaref tal-verità tiegħek. Għamel il-Knisja qatt ma teda x'xandar il-verità tiegħek lid-dinja kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier Setan, inti imlejt lil Sant'Antnin b'ħerqa kbira ħajwassal l-Evanġelju tiegħek lil ġnus tal-Afrika.
Għamel il-ġnus kollha tal-art jilqgħu bil-ferħ il-bxara t-tajba nitolbu. اسمعنا نطلبك مولاي. Missier ħanin inti sejjaħt għal glorja tas-sema lil Sant'Antnin temm il-missjoni li rittu jagħmel fuq din l-art. Sejjaħ għal glorja tas-sema lil missjonarji kollha li ħallewna lil ħutna il-mejtin li fuq din l-art dejjem ta' widen għal kelma tiegħek nitolbu. اسمعنا نطلبك مولاي. Missier inti rid li Sant'Antnin iħabbrek bla jeda għal konverżjoni ta' bosta midinbin u tal-eretiċi. Sejjaħ għal verità sħiħa u għal biberija miegħek lil dawk li tbedu mit-triq it-tajba nitolbu. اسمعنا نطلبك مولاي. Mulej Alla li tista' kollox il-qatt tal-pli qed nagħmlulek illum din it-tifkira ta' Sant'Antnin ta' Padova u għatina li hu jieqaf dejjem magħna u jbedna minn kull tiġrib bi Kristu Sidna. Amen. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej is-sagrifiċċju lil poplu tiegħek se joffrilek fġieħ Sant'Antnin ta' Padova biex ikun ta' glorja għalik u ta' fejda għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddu lek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih inti għamilt kollox li inti battulna bħala Salvatur u Feddej magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u mwielet minn Marija Verġni. U għatem ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għall-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġlu u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed flimkien intennu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbiret minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħaq il-ħobs, rat il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara lik liħaj il-kalċi, reġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu jxorbu minnu il-kol, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Inroddu lek ħajra li xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ftakar ukoll fil-persuni li wednihom it-talb tagħna quddiemek. Ħen għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mal-Apostli, mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew flimkien bil-qalb ngħidu it-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema qiegħda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek issaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom misliem, nagħtikom misliem tiegħi. La tħarisx lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha sliem u laqda li inti trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf, mulej. Mulej, ma jistħolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment.
Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Bis-saħħa ta' din it-qarbina mqazza, għamel u Alla li tista' kollox, li nimxu dejjem fuq l-eżempji ta' Sant Antnin ta' Padova biex bla qiegħda nagħtuk ġieħ minn qalbna u ma ngħajjew qatt naħdmu bl-imħabba għal ġid ta' kulħadd bi Kristus Idna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Inbirku l-mulej. Inroddu ħaj lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. L-lum kien moment ieħor importanti f'mixja li bdejna s-sajla għaddejja madwar daw l-aħħar 4 snin fejn qed nippruvaw li daw kollha li b'xi mod għandhom x'aqsmu mal-vokazzjonijiet nippruvaw li naħdmu iktar flimkien u li anke nippruvaw li l-ewwel aħna stess nirċievu daqsxejn formation u flimkien nippruvaw naqraw is-sinjali ta' żminijiet. Hemm diversi forsi sfidi ġodda manka opportunitajiet li rridu nagħtu iktar kasom. Fos l-oħrajn issemmit ħafna pereżempju l-lingwa li aħna rridu nużaw jew li nbidlu biex nikkomunikaw iktar ma' dawk li minnhom il-mulej se jkun qed isejjaħ li nifhmu anke l-kuntest. Isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna, eħli sejna u wieqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti jomna għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun l-Iben tiegħek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru minn tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tagħmmet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina u la daħannix fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa
u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santisma urina li inti jomna li jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu wara minnu fit-tieġ ta' Kana. Missirna li inti fis-smawiet jitqades ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobża ta' kuljum atina llum, affrinna dnubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti jomna li jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int
kif fis-semek da fl-art. ħobża ta' kuljum atina llum, affrinna d-nubitna bħalma nafru l-minuħa għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-juf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-juf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-juf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-juf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-juf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-juf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-juf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-juf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-juf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-juf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santissima urina li inti jomna li jisma' it-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobża ta' kuljum atina llum affrinna d-nubitna bħalma nafru lill-minuħa għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-juf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-juf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-juf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-juf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-juf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-juf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-juf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-juf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-juf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-juf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Glorja l-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, Amen.
Marija Santissima urina li inti jomna li jisma it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun li ben tiegħek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Hu l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-għid. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma nafru lil minnu ħati għalina u la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denni ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti jomna li jisma it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Reġina. Slima lik Sultana, tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slima lik, lilek ingħajtu għaliex aħna ttulufnati u li teva, lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejjem l-avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Skont l-intenzjoni u għall-bżonnijiet tal-Papa. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma nafru lil minnu ħati għalina u la daħanniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denni ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Għall-erwieħ tal-purgatorju. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddirilhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Litanija. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt talb tagħna. Kristu il-qatt talb tagħna. Missier Eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Omm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina.
għalina. il-Knisja, Itlob għalina. tal-ħniena, Itlob għalina. tal-grazzja ta' Alla, Itlob għalina. u xebba, Itlob għalina. it-tama, Itlob għalina. li żjed safja, Itlob għalina. li żjed nadifa, Itlob għalina. bla teba, Itlob għalina. li tistħoq l-imħabba, Itlob għalina. tal-aġeb, Itlob għalina. tal-parir tajjeb, Itlob għalina. ta' min ħalaqna, Itlob għalina. ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollok għaqal, Itlob għalina. xebba li tisħoq kull qima, Itlob għalina. xebba li tisħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħniena, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mera tal-qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħtana, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Sant, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tieba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' Lavorju, Itlob għalina. dar ta' Deb, Itlob għalina. arka tar-rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midimbin, Itlob għalina. faraġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rożarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Henna lina. Tlob għalina qaddisa Alla Biex ikun jisħaq inna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna qaddija tiegħek muli Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażin u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slima lik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. Sant'Antnin ta' Padova. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek.
int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-demm għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek l-kbira Omm Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbierek San Ġusepp Arus kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.